ċifri li ħarġu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru kif il-prezz tal-bini f'pajjiżna żdied b'6.7% fi żmien is-sena biss. L-istatistika tqabbel l-ewwel kwart tal-2021 mal-ewwel kwart ta' din is-sena, fejn iċ-ċifri juru li din iż-żieda ġiet affettwata b'mod speċjali biż-żieda fil-prezz tal-meżonezz, 9.5% aktar fil-prezz fuq sena waħda biss. Minħa l-oħra l-iktar proprjetajiet li qed jinxtraw jiġifieri l-appartamenti raw żieda ta' 6.1%. Fuq l-aħħar sentejn il-prezz tal-bini ra żieda ta' 11.3%. Jiġifieri jekk appartament sentejn ilu kien jiswa 250,000 euro, illum il-ġurnata l-istess appartament jiswa 28,250 euro iktar, jiġifieri kważi 280,000 euro. Din l-istatistika tikkunsidra biss appartamenti, mezzonezz u terraced houses u mhux tipi ta' proprjetajiet oħra. Mill-2017 sa din is-sena jiġifieri fuq medda ta' 6 snin l-ikbar żieda li deret kienet propju din is-sena, għaliex fis-snin passati kienet ikollna żieda medja ta' 2% inqas minn din is-sena. Fl-aħħar xhur ġiet innotata żieda fil-prezz tal-materjal tal-kostruzzjoni. Fil-fatt, l-invażjoni fl-Ukrajna kkawżat żieda ta' 30% fil-prezz tal-ħadid filwaqt li mill-bidu tal-pandemija s'issa materjal ta' kostruzzjoni ieħor ukoll żdied bi 30%.